B'investiment ta' 400,000 euro fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew ix-xogħlijiet biex il-Venda tal-karozzi tal-linja fil-fosta San Ġakbu ikollha tinda biex in-nies li jagħmlu użu mit-trasport pubbliku kollhom fejn jistkennu aħjar. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg qal li ġie finalizzat il-kuntratt sabiex isir dan ix-xogħol fil-fosta San Ġakbu. Spjega li ġew installati 30 bus shelter u li jridu jiġu installati iktar sabiex il-pubbliku jkunu qogħdi aħjar. Matul is-sena li għaddiet aktar minn 53 miljun u 400,000 passiġġier li jfissru medja ta' kważi 150,000 passiġġier kuljum għamlu użu mis-servizz ta' trasport pubbliku. Dan ifisser medja ta' ftit aktar minn 90,000 passiġġier kuljum meta mqabbel mal-2011 meta s-servizz kien fidejn l-arriva. Dwar l-iskema tal-Gvern li joffri trasport pubbliku b'xejn għaż-żgħażagħ u l-istudenti, il-Ministru Borg qal li fl-ewwel 3 xhur tas-sena kienu 26,000 żagħżugħ u żagħżugħa ta' bejn l-14 u l-20 sena li jagħmlu użu minnu bla ħlas. Qal il-Gvern uża parti mis-surplus sabiex dawn iż-żgħażagħ ma jħallsux in-noll tal-karozza tal-linja. Din is-sena se nestenduha għal persuni b'diżabilità u għandna commitment ukoll għal mal-anzjani. Ovvjament dan kollu qiegħed jgħin fil-pjan holistiku tagħna fit-trasport aktar sostenibbli u rajna wkoll records u differenzi bejn is-sistema li għandna llum u dak li writna mingħand Gvern Nazzjonalista fejn rajna li l-arriva kienet literalment kisret il-fiduċja tal-poplu fit-trasport pubbliku. Minnaħa tiegħu id-deputat Edward Zamit Lewis qal li minn deficit pajjiżna rreġistrat tielet surplus. Fl-istess waqt żied in-nefqa fl-infrastruttura tat-toroq bi proġetti li qed jgħinu biex it-toroq ikunu aktar effiċjenti għal min jirkeb il-karozzi tal-linja. Qed jgħidulna fejn hu s-surplus, is-surplus qed jispiċċa għand in-nies, jiena ngħid mhux għal il-ġenerazzjoni, però dal-Gvern qed jaħseb ukoll għal ġenerazzjonijiet futuri wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.